li għandna hawnhekk mill-kollezzjoni tal-Biblioteka Nazzjonali llum huma dawk li wieħed jista' jsejħilhom kurzitajiet fis-sens li affarijiet li dak li jkun ġeneralment mhux bil-forsi jassoċjhom ma' biblioteka, imma ħafna mill-biblioteki l-antiki, inkluż li għandna aħna, ikollhom xi kollezzjoni minnhom dawna. Jekk nibdew fuq din naħa, l-ewwel xogħol li għandna hawnhekk huwa biċċa papiru antika ħafna fil-fatt. Dil-papiru hija papiru Eġizzjana propja li tmur lura għas-seklu 4 wara Kristu. Dina kienet f'kollezzjoni privata Malta u kienet ingħatat lill-kollezzjoni tal-Biblioteka Nazzjonali madwar l-1950. Għandek ħafna minn dal-materjal li kien f'kollezzjonijiet privati u jispiċċa bħala donazzjoni f'din il-kollezzjoni. Imma kif taraw huwa item interessanti huwa fost il-ftit eżempji ta' papiri Eġizzjani li għandna Malta u appuntu jifforma wkoll parti mill-kollezzjoni nazzjonali tagħna. Dan li għandna hawnhekk huwa papiru ieħor, imma dan huwa papiru ħafna iktar tard ukoll brabta iktar ma' Malta. Dan il-dokument li għandna hawnhekk imur lura għas-sena 1785 u dan huwa xogħol ta' kavallier ta' membru tal-ordni ċertu Landolina Nava, dana kien Taljan minn Sirakuża. Sirakuża kif fil-fatt għadha sal-lum għad għandek ċertu areas fejn jikber il-papiru u dan Landolina Nava rid jagħmel dal-esperiment biex jarġa' jagħmel il-materjal biex tikteb fuqu mill-papiru. U r-riżultat huwa appuntu dan id-dokument illi qed naraw hawnhekk. Mela huwa dokument fih innifsu dan magħmul mhux mill-karta imma mill-papiru u hu stess uża dan il-mezz, uża dan il-medium biex kiteb fuqu l-istorja ta' kif wasal għaliha. Jiġifieri hawnhekk għandek ir-rakkont ta' kif dan Landolina Nava irnexxielu jerġa' jiskopri it-tradizzjoni antika tal-produzzjoni tal-papiru. Għandek fuq in-naħa ta' quddiem id-dedikazzjoni lill-Gran Mastru dak iż-żmien, il-Gran Mastru Deroan qed nitkellmu kif għadd 1785, kif ukoll fuq iż-żewġ naħat għandek din it-tpinġija tal-pjanta appuntu tal-papiru bl-arma bil-coat of arms tal-familja Landolina Nava illi qiegħda isfel. Fuq in-naħa ta' wara mbagħad għandek ir-rakkont tal-iskoperta, jiġifieri kif irnexxielu huwa rakkont dedikat lill-Gran Mastru fil-fatt jibda altezza eminentissima u qed jirrakkonta lill-Gran Mastru Deroan il-metodu ta' kif u irnexxielu jerġa' jiskopri il-manifattura tal-papiru. Ngħaddu issa xi ħaġa differenti ħafna ta' importanza kbira wkoll. Qed naraw din il-kaxxa hawnhekk illi hija rigal mir-Re ta' Franza lill-istess Gran Mastru, il-Gran Mastru Deroan għandek għawu l-iskrizzjoni hawnhekk. Din il-kaxxa fiha kollezzjoni ta' mapep illi juru id-distretti differenti tar-Renju ta' Franza. Jiġifieri ir-Re ta' Franza hawnhekk illi qed jagħmel b'mod ta' presentation case ħanajdu hekk lill-Gran Mastru ta' Malta li kien Franċis ukoll Deroan, il-mapep illi juru id-distretti f'dettall kbir, wieħed irid jgħid għandek mapep magħmula b'teknika kbira, b'sena kbira, illi qed juruk id-distretti kollha differenti ta' Franza fl-1780. L-aħħar oġġett li għandna hawnhekk hija kollezzjoni interessanti dawk li llum ngħidulhom business cards. Jiġifieri illi inti jkollok il-kard b'ismek bid-dettalji tiegħek eċċetera, illum ikollok it-telephone number, ikollok l-email address eċċetera, naturalment dawn huma tas-seklu 18 ma kien ikollhom xejn minn dan. Imma dejjem għandek l-isem tal-persuna ħafna drabi għandek xogħol sabiħ, xogħol fin ta' inċiżjoni hemmhekk, imbagħad għandek l-isem ħafna minnhom dawn huma ta' membri tal-Ordin ta' Kavallieri.